Għandek kollox les biex uffiċjalment jibda prime time tal-lejla. L-lejla ħallaqakom mal-attriċi Lorien Buġeja. L-Lorien rajni għaf serje bħalla Rusa, Division 7. Lorien għalqet 40 sena ftit ta' xurilu. Laqatni it-teorija tagħha għalfejja jgħidu bl-Ingliż Life Begins at 40. Lorien, iż-żgħira tal-familja u meta kienet tfal, kienet trouble maker. Litteralment kienet tħobb tilab man-nar. Ħanniltaqgħu ma' Lorien minn hawn ftit ieħor, però l-ewwel qiegħ nilagħbu kontra 30 sekonda. Il-jackpot ta' prime time wasal 205 euro. Pratikament, il-valur mhuwiex valur fiss mal-għażla ta' domandi mill-ewwel ser jinbidel. Is-sera tat-tajba minn hemm? Kim, li ma' setta domandi tixtieq mis-set numru 1 sas-set numru 10 kollha qegħdin? Numru 8. Is-set numru 8. Ġabilna r-risq 8 minn 205 ser nitilgħu għal 235. Għaxir naxxilek issib 30 euro. Pa' konċentrata, it 30 sekonda tiegħek telqu issa. 3, 2, 1. Tal-imma nazzjonalità kienet ix-xjentista Marie Curie. Sorbiża. Ħażina. Kemm il-sfrixxa bajda nsibu fuq il-bandiera tal-imsida? Snej. Proset. Jiktibilek it-tabib jew struzzjonijiet kif issajjar tibda bl-R. Ricetta. Proset, iddividi 180 b'60. Tlieta. Proset, min kienet il-kantanna Ingliża wara l-kanzunetta It's Raining Men? U skada l-ħin u l-ħames risposti ma waslux, però irnexxielek iżid il-jackpot għal 235 euro. Ħankomplu nilagħbu kontra 30 sekonda għada fl-erba' ta' nofsinhar. Żmien l-allerġiji, Stérimar Stop and Protect Allergy huwa soluzzjoni naturali biex twaqqaf is-sintomi tal-allerġija ħeslem. Mamul minn ingredienti naturali u jgħin biex itaffi s-sintomi tal-allerġiji tiegħek biex terġa' tieħu nifs aħjar. Stérimar, nifs aħjar, ħaj aħjar. Il-prodotti Stérimar huma klassifikati bħala apparat mediku u għandhom marka CE. Dejjem aqra l-istruzzjonijiet u l-folijiet li ssir il-prodott qabel l-użu. Il-mistidna tiegħi llejla attriċi imwielda taħt l-istilla ta' Scorpio. Il-motto tagħha Live like no one is watching. Nilqa' miegħi lil-Lorien Buġeja. Hello Lorien. Hello. Kifin? All right, okay, tajba, grazie. Tajba, ġibta u tal-istilla Scorpio. Scorpio, mela, Scorpio. Għamilna ricerka, jidna ekkux vera. Tal-Scorpio normalment huma nies passjonali u persistenti. Vera. U jekk tkun ksirta magħhom, tkun ksirta darba l-tejjem. Le, jina minix daqsek, fil-verita. Jina jekk tiksira miegħi, jina ħfer mill-ewwel, l-ewwel netwux huwa tajpa lija, iktar minn kollox. U l-dak li kun nismaħ tal ju, ma niprofax, ma nħalleħx jirġa għamil l-istess. Biex terġa ma t-tarġa. You know, imma hemm minix li ksir ta' miegħi u daqshekk, ta' fil-fatti nkellem il-kulħadd jiena ma' fl-aħħar mill-aħħar ħiera għalik. Mela, għalhekk qed ngħidlek għalija aktar minn kollox. Lorien għandi bżonn ftit dettalji biex nirreġistrak. Isem ikun jom? Lorien Buġeja. Lorien Buġeja. Data ta' twelid? 30 Ottubru 1981. Ottubru li għadda laqna 40. U laqatna ħafna il-mod ta' kif irraġunajtili ta' Life Begins at 40. Ma' kif naħseba jiena, sewa? Nispiegaw ilhom naqra. Kif tixtiequ, mela. Jiena naħseb illi, għax ovvjament, di saying, nimmaġina li ila li ħarġu biha. U jiena naħseb persi dak iż-żminijiet kienu jiżewġu kmieni, kollhom it-tfal kmieni, pereżempju nommi kellha l-ħija ta' 21 sena. So meta kellha 40 sena, it-tfal kienu kbar, issa għandhom il-maturità biżejjed, forsi għandhom xi ħaġa nfadlin ukoll u issa jibdew jgħixu. Naħseb. Lorien, inti mwilda Malta jew barra minn Malta? Malta. Kelli l-impressjoni li m'intix Maltija Malta. Iva, għax għandi naqra xari mhux. Karna John Ginger. Inti l-unika membru Ginger tal-familja jew? Jiena u hija wkoll naqra Ginger, imma mhux daqsi. Hija għandu anka l-complexion tal-ġilda tiegħu u pereżempju jirnexxielu jismar fis-sajf, jiena jien inħaraq. Fair, fair. Inħaraq. U minnu fair, il-mama jew il-papa? Ħadd minnhom. Ħadd minnhom. X'ġara bistu? In-nannu tal-mama. Ġifri bistu ġenerazzjoni. U min-nannu ħadtu intom in-neputijiet. Mela. Jiena u hija għax laqas il-kuġini tiegħi.
L-ora, bdejt teatru relativament tard, kont adulta tiġa. Mela, mela, mela. Kelli xie 34 sena? ċaħġek. Pero, zammejt l-ura minħabba situazzjoniet personali, ċaħġek, għax kiena ċaħġek ma t-interessa. Le, kiena t-interessani ħafna, kiena t-nħossa ġofija, taf kif minn dejjem. Pero, kellna negozju, zaħr tal-familja, jiena dejjem kelli full-time job, mbagħad wara n-negozju, allura ovvjament ma stajċ nikkommetti għal ċertu affarijiet naturalment. Imma mbagħad, once illi ma bqajniex bin-negozju, kelli l-ħin kollu tiegħi u mbagħad biex nagħmel dak kollu li joġobni. Lori, għandna ftit filmati tiegħek li żgur ħajqabduk ħafna nostalġija ħa naraw flimkien. Ma domx li s-sens bejni bejni għadu. Lorien, tara dawk il-filmat minn jaf kem sijat, on set, minn jaf kem sijat. Wow, immens. Dis-sena, mux għed narawk. Iva, iva, għadda xejn. Għazna ma ġiċ l-opportunita. Le, ġiet opportunità ngħidlek il-verità imma kellha commitment fiha u kelli affarijiet oħra proġetti oħra tax-xogħol fuq affarijiet personali konna ħajħdu lil ħin. Allura deċidejt li nieħu daqsxejn ta' pawża. Però ħanerġgħu naraw kif jiġifieri. Iva, jekk tiġi l-opportunità għala le. Lorien, ħammorru għal waqfa żgħira ta' reklami u kif niġu lura rridek tirrakkonta lilu lit-telespettaturi minn Żużu. Tajjeb, fidejk biex tgħidli minnu Żużu. Lilkom it-telespettaturi qabel ma morru għal waqfa żgħira tal-reklami nfakkarkom li rridu narawkom imgezzin. Għandna kompetizzjoni għaddejja flimkien ma' Sopa Friski jew imma li biex tipparteċipaw fiha tridu tibatuli ritratt tagħkom imgezzin intom sejrin ix-xogħol jew waqt li qegħdin taraw prime time jew li taraw it-televixin u dak ir-ritratt li tibatuli grazzi għalhom imma jista' joħroġkom rebbieħa. Ħammorru waqfa żgħira tal-reklami kif niġu lura ħanaraw naqra minnu Żużu. Nilqakom lura l-prime time il-lejla qiegħed fil-kumpanija tajba tal-attriċi Lorien. Qabel tlaqna r-riklami, Lor, wednihom li ħanejdulhom minnu Żużu. Żużu minn? Iż-Żużu. Minnu? Hija persuna fittizja, jew ħares, jew li kien jgħix, ma jgħix, id-dar tagħna meta jkun tifla. Għax ejja ngħidu kif inhi, għax jien għamilt naqra riċerka fuqek meta kont tfal u qaluli l-mistaġbin kemm kont imqarba. Vero. U l-affarijiet li kont nagħmelin ma kontx nagħmilhom jiena, allura kien jagħmilhom iż-Żużu. Tipo xiex imma. Pereżempju darba minnhom niftakar ħażżist ismi, ċoe naqqaxt ismi fuq il-gwardroba ta' ħija. Grifta li grifta, grifta ġifieri L u ma kontx jiena. Iż-Żużu. Iż-Żużu wkoll dak in-nar. Jien qalu li dik żgħira litteralment kienet ħobtilha bin-nar. Iva, hemela, minn jaf kem qabbattila sufarini ġol kabertu xemat taħt l-affari u għamma. Eħe, konti mħarba. Ara, kem konti smajjat. Ħafna, ħafna, ħafna. Għandi ftit ritratti tiegħek ta' meta kont tfal. Nixtieq nisma' naqra r-rakkont tiegħek jekk tħares lejli skrida mekk ħanibdew naraw wieħed wara l-ieħor u tirrakkunta li naqra x'memorji ħajġibulek ara kemm huma żbieħ. Kemm kellek żmien hawnhekk? Hemmhekk kelli xi tliet erba' snin hemm. Isma' minn dik id-daħqa tidher li daħqa mqarba. Għawek literalment ta' twelitux. Jien twelit 4 kilos u nofs, please no, tidr. Oh my god! Ta' tifla vera bla għawek tidr. Mela, emmek kont probabilment fis-sekra skont ommi fil-praċet, fil-parti tal-praċet, bdejt nisra l-om la. U bdejt toħdilhom l-alkohol, ara vera mqarba kont, eh? Kemm xift affarijiet illum hawn. Marjan vera ħadd gost li ġejt tiltaqa' miha, għandek vera enerġija tajba u kull darba niltaqgħu vera dejjem knejt gost bil-konverzazzjoni. Għandi ftit rigali żgħar biex nuri l-apprezzament tal-li ġejt tiltaqa' miha llejla. Naf li l-ġurnata tiegħek tkun impenjattiva minn so għalhekk grazzi għal Berokka għalik għandna numru ta' vitamini biex dejjem taffronta l-ġurnata bl-iktar mod enerġetiku, tieħu dejjem dak l-iktar li tista' mill-ġurnata u jirnexxilek tagħmel kollox kif ukoll grazzi għal Fjord Vita Mozzarella. Għalik għandna selezzjoni sabiħa ta' prodotti Fjord Vita kikkombinhom l-ingredienti favoriti tiegħek u toħroġ dik it-toma perfetta kif ukoll grazzi għal Benessere Spa. Għalik għandna numru ta' trattamenti biex tmur benessere meta tixtieq inti tmur hemmhekk tirrilassa u żgur li ħatoħroġ minn hemmhekk persuna ġdida. Ħabbersek xejn my favorite thing to do. Grazzi ħafna Lorien. Grazzi lilkom. Tajba. Lilek ukoll.